F'dan is-seba' xhur li jenni qassis, ninnota li dak li jagħmilek qassis huwa l-ewwel u qabel kollox in-nies li tiltaqa' magħhom. Jekk tinduna kemm huma qegħdin ifittxu lil Ġesu u li jaraw lil Ġesu fik. Ħafna drabi jekk jinnotaw jekk li jgħidulek kemm vera tħalli jekk l-Ispirtu jitkellem permezz tiegħek u xi ħaġa li inti ma tinnotajix, xi ħaġa li inti ma tarafix. Inti tgħid taf lilek innifsek tgħid imma jiena bniedem bħall-oħrajn, bniedem li mbagħti l-konsegwenzi ta' kulħadd u x'qed jaraw fija. U allura ma tistaqsi wkoll imma hekk minn fejn ġej dan kollu. Tinduna li dan huwa ġej mill-qawwa tal-Ispirtu li aħna rċevejna hekk fil-Ordni Sagri. Is-sagrament li wkoll wara kollox sab il-pedament tiegħu fil-mamudija tagħna, fil-griżma li aħna ħadna. U koll hekk allura l-Ispirtu Santu li qiegħed fina jaħdem u wkoll dak kollu li aħna niltaqgħu miegħu kemm dak li nies juruna kif ukoll hekk dak li aħna nħossu meta niltaqgħu man-nies. Dan l-Ispirtu Santu jurina verament kif għandna l-kliem li rridu ngħidu, il-mod ta' kif għandek tgħix. U fl-aħħar mill-aħħar dan qed jiġi mhux biss mill-ħsieb tagħna waħdu, imma wkoll b'mezz konkret tal-ħajja tan-nies l-oħra u wkoll anke tal-ħajja tagħna u dak li nkunu qegħdin nagħmlu flimkien mal-qassisin l-oħrajn u mal-lajċi wkoll. U dan kollu aħna nagħmluh dejjem imqawwijin ukoll mill-talb u mill-kelma ta' Alla li żgur hija dik li tigwidana, ddawwalna u li permezz tagħha l-Ispirtu jkun verament qed iwassal il-messaġġ tiegħu. Jiena miżżewweġ u flimkien mal-mara involuti fit-tmexxija tal-grupp ta' żgħażagħ u adolescenti bejn 11 u 13-il sena, bejn 13-il sena u 16-il sena. F'dan grupp jattendu anke t-tfal tagħna għandna tifla ta' 13 u tifel ta' 11-il sena. Bħal ħafna bħal kulħadd inħoss li Alla permezz tal-Ispirtu Santu tagħni ċertu doni u kariżmi. U waħda minn dawn il-kariżmi li nħoss li qed nipprattika u nħaddem hija dik tal-leadership. Nipprattika billi fil-grupp kemm jista' jkun nagħtu l-lat uman u dak nisrani lil dawn iż-żgħażagħ u l-adolescenti li jattendu. Nippruvaw irresquhom lejn il-ħajja ta' Ġesu, fil-ħajja tagħhom jipprattikaw il-ħajja nisranija u ntuhom empowerment li huma kapaċi jħadmu d-doni li Alla tuhom. Bħalma qalilna Ġesu fil-parabola tat-talenti, talenti l-Ispirtu Santu ma jtihomniex biex nżommuhom għalina, imma biex naqsmuhom mal-oħrajn. U dan għandna nagħmluh fid-dinja, fis-soċjetà ta' madwarna u wkoll fil-Knisja, fil-familja u kull fejn inti tattendi għaliex fidi nisranija mhux għad-dar jew għall-Knisja biss. Min-naħa l-oħra jiena nħoss li dan qed nagħmlu fil-grupp fix-xogħol ta' amministrazzjoni u anke bħala missier nipprova kemm jista' jkun inħaddem din il-kariżma. Ovvjament dan bil-kariżma li jtik u tħaddimha trid is-sosten tagħha u s-sosten insibu billi b'mod regolari u ta' kuljum nitlob il-Alla biex permezz tal-Ispirtu tiegħu isaħħaħ fija u jtini l-qawwa u l-kuraġġ li nkomplu għaddej bir-ritmu. Ħadd u xejn ma jsir faċli, però bl-għajnuna tal-Alla x'Alla għadtak id-don Alla kapaċi inti tagħmlu. U dan tista' tagħmlu fil-ħajja ta' kuljum. Jiena nagħmel parti minn komunità ta' sorjiet kontemplattivi. X'inhi dis-sorjiet kontemplattivi? Aħna l-ħajja tagħna hija waħda ta' talb. Jiġifieri l-Knisja lilna tgħidilna intom l-appostolat tagħkom, ix-xogħol tagħkom huwa t-talb. La huwa biex tieħdu ħsieb il-morda, la huwa biex tieħdu ħsieb it-tfal. Intom il-qalb tal-Knisja. Issa l-qalb tippompja d-demm fil-ġisem. Mela l-ħajja tagħna li hija l-ħajja ta' talb, il-ħajja tat-talb tippompja l-Ispirtu fl-appostolat ta' kulħadd ta' dak kollu għandu x'jaqsam mal-Knisja u mal-umanità. Aħna qegħdin hawn biex nitolbu mhux nitqatgħu mid-dinja mhux biex
ninsew id-dinja, imma biex nkunu nistgħu nkunu aktar tad-dinja. Aħna nafu x'qed jiġri barra, x'qed jiġri f'pajjiżna, in touch ma' dak kollu li qed isir. Nifollowjaw ħafna anke l-Papa Franġisku, diskorsi li jagħmel. U aħna insegwuh u nibbekjaw ħafna bil-ħajja tat-talb tagħna. Il-ħajja tagħna tibda u tispiċċa bit-talb. Matul il-ġurnata ix-xogħol tagħna nagħmlu xogħol normali bħalma jagħmel kulħadd, xogħol tad-dar, imma dejjem idur madwar it-talb. Jien dejjem ħassejt li fil-ħajja hemm ħafna tbatija u xi kultant qisu quddiem di tbatija ma tafx minn fejn tkun ħatibda tagħti rasek. Però innaħseb parti mill-kariżma tiegħi hija li nħobb naħdem man-nies, speċjalment man-nies li jkunu tibatu, li nimxi din il-mexxija ta' tbatija magħhom u kemm jista' jkun innaqas mis-sofferenza. U dik kienet il-ħaġa li motivatni biex insir tabiba biex kemm jista' jkun inkun nista' naqdi lill-proxmu fil-ħajja ta' kuljum. Nipprova, mhux dejjem possibbli, imma nipprova li meta nara l-pazjent ma narax biss il-marda, imma nara l-persuna wara l-marda u kif din qed taffettwalu ħajtu kif ukoll il-ħajja tan-nies li huma qrib tiegħu. X'ti jimmotivani biex nagħmel dan u xi jżommni biex nagħmel xogħli b'kompassjoni naħseb hija naħseb il-fidi tiegħi għenitni matul iż-żmien. Meta kont iżgħar kont inħobb ħafna nagħmel il-volontarjat, inkluż pereżempju fl-Afrika, u dejjem kont ngħid il-ħajja hija iżbaħ kieku kienet sempliċi u bqajt naħdem l-Afrika, ma naħseb waħda mill-quotes li dejjem żammejt qrib qalbi kienet waħda ta' Mother Teresa li tgħid Calcutta is here. Jiena twilit f'Malta u l-Calcutta tiegħi hija Malta u hawn ħafna nies madwarna li ħafna minn drabi laqas inkunu aware li huma qed ibatu anke kif ikunu ġast ħdejna. U naħseb il-fatt li din ta' minni aware tal-proxmu li qiegħed just next door li l-persuna ta' ħdejja qed bati wkoll dejjem tgħinni biex inkompli nimxi mal-persuna batuta. Ovvjament it-talb kemm jista' jkun għandi komunità tiegħi li tgħinni nitlob ukoll biex dejjem nimxi fit-triq tal-mulej biex jimlini dejjem hekk inħoss li jekk jiena vojta ma nistax nagħti, imma jekk nintalab bil-mulej nista' nagħti minn dak li tani l-mulej lil ħadd ieħor. Fil-ħajja hemm diversi vokazzjonijiet u karizmi differenti. Jiena minn ċkuniti dejjem użejt il-karizma tal-għoti tal-għajnuna lil ħadd ieħor. Dejjem nibtet fija dik ix-xewqa li nsir infermiera. U fil-ħajja tiegħi din wettaqta, tant li nagħti ħafna semi f'dan il-kamp ta' infermiera fil-ħajja tiegħi ta' Soru Franġiskana tal-Qalb ta' Ġesu. Iktar il-qudiem fil-ħajja tiegħi skoprejt il-mulej qiegħed isejjaħ li biex ngħix din il-ħajja ta' Soru b'mod aktar fil-qrib tiegħu, b'modi diversi li ngħixu l-ħajja tal-Vanġelu u aktar fil-profond. Illum nara li nista' naqqad iż-żewġ kariżmi flimkien, kemm dik ta' Soru Franġiskana, b'ħajja sempliċi, b'ħajja aktar intima mal-mulej, imma fl-istess ħin li naqqat il-karizma tal-għajnuna l-ħadd ieħor fil-xogħol tiegħi ta' infermiera, fl-għoti tal-għajnuna lill-anzjani u l-morda li huma fil-kura tagħna. Żgur li din il-ħajja ma nistax ngħixha jekk ma nsaħħaħiex b'affarijiet bħal huma t-talb, il-qari tal-iskrittura, l-approfondiment fl-istudju tiegħi ta' infermiera, ma fl-aħħar mill-aħħar il-ħin tiegħi ma' Ġesu huwa importanti ħafna. Jien naħdem f'kumpanija tal-medja tal-Knisja u nemmen li għandi don, għandi karizma tal-komunikazzjoni, naf nisma' u nifhem eżatt il-messaġġ x'inhu oriġinali anke jekk il-persuna li qed tipprova tgħidu mhijiex jirnexxielha twassal il-messaġġ ċar u b'mezzi differenti jew bil-video jew bl-animazzjoni jew bit-tpinġija
inwassal dal-messaġġ fuq il-mezzi tal-medja jew mezzi soċjali biex ikun jistgħu jifhmuh u jisimgħuh ħafna iktar nies. Dan naħseb li huwa importanti għax ħafna nies ikollhom messaġġ tajjeb u ma jafux x'għandruha. Di hija importanti wkoll għall-messaġġ tal-Alla li nsibuha fil-Bibja biex jinexxina nċendruha b'mod interessanti u li tolqot ħafna nies. It-talb huwa importanti fil-ħajja tiegħi għax dejjem nitlob li talenti jibqgħu jikbru biex nkun nista' nwassal iktar u iktar messaġġi b'modi differenti u anki li it-talb huwa importanti għax nitlob li il-messaġġ li qed nibgħat li qed nipprova nibgħat jibqa' dak il-messaġġ li qed jipprova jxandar il-persuna oriġinali.